Tkompla jinstema' l-każ kontra l-avukati Charles Merċieqa u Gianluca Caruana Karen fuq allegat attentat ta' tixħim ta' ġurnalist tat-Times. Id-diviża qalet illi fil-konfront ta' Merċieqa lanqas biss hemm biżżejjed provi biex huwa jitpoġġa taħt ta' akkuża. Fil-waqt illi ma jeżistu l-ebda provi fuq Caruana Karen illi huwa xaħħam jew prova jxaħħam lill-ġurnalist Ivan Martin. L-avukat Stephen Tonnello illi flimkien mal-avukat Gianella Caruana Karen qegħdin jidhru għall-avukati ta' Jorgen Fenech, in-negozjant mixli bil-qtil tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia, qal illi l-prosekuzzjoni ma rnexxlix iġġieb prova waħda lanqas dik tal-probabilità li Merċieqa wettaq xi reat. Id-diviża qalet illi dwar l-avukat Gianluca Caruana Karen jekk hemmx biżżejjed provi biex jitpoġġa taħt ta' akkuża ser iħallu f'idejn il-qorti. L-Ispettur Xerri f'isem il-prosekuzzjoni qal illi l-akkuża tal-Pulizija attentat ta' korruzzjoni u illi jippruvaw jgħaddu xi flus lil Martin. Tenna illi l-Pulizija ma qaditx biss fuq gazzetti u dak illi sostna l-ġurnalist. Tenna wkoll illi il-prima faċe huwa livell ta' probabilità u minn dak illi ħareġ dan il-livell intlaħaq. Ta' fil-waqt illi l-avukat Tonnello qal li minkejja li huwa minnu li wieħed irid joqgħod fuq il-livell tal-probabbli mill-evidenza ma hemm assolutament xejn. Tenna illi kull xut ma qal xejn u jirriżulta illi ma kien hemm l-ebda weda li kienu ser jingħataw xi flus. L-avukat jinsisti li l-ġurnalist qatt ma qal fix-xhieda tiegħu ta' 12-il paġna illi Merċieqa għamillu offerta ta' flus. Deċiżjoni fuq il-prima faċe ser tingħata mill-Maġistrat Natasha Galea Xiperras nhar l-4, 3 ta' Marzu.